L-Alleanza Nazzjonali ta' Appoġġ għall-Mart Rari qiegħda tfakkar l-10 snin ta' ħidma tagħha f'dan il-qasam. Bdiet minn żmien fejn il-Mart Rari kien kważi inviżibbli fid-diskussjoni nazzjonali u llum tagħti appoġġ lill-komunità sħiħa ta' nies b'Mart Rari fid-diversità tagħhom. Il-fundatur u president ta' din l-Alleanza Michel Muscat tkellmet dwar l-isfidi persistenti li għadhom jiffaċċjaw individwu u familji milquta minn Mart Rari. Fosthom dewmien fit-tfittxija għal dijanjosi ċara, trattamenti limitati u aċċess mhux ugwali għal kura speċjalizzata. Saħqet fuq il-bżonn ta' azzjoni konkreta mill-Gvern sabiex jingħata appoġġ aktar b'saħħtu strutturat lil persuni li jgħixu b'kundizzjonijiet rari. Imma li jkun hemm pjan, li jkun hemm common approach li t-tobba tagħna wkoll ikunu aware ta' dawn l-affarijiet. U wkoll ninaqdu mal-Komunità Ewropea biex l-affarijiet li qegħdin hemm għal nies barra minn pajjiżna ikunu hemm ukoll għal pazjenti Maltin. Il-Ministru għas-Saħħa Ġewwetina Bela għalli l-viżjoni tal-Ministeru għall-Futur hija allinjata mal-għanijiet ta' din l-Alleanza u fakkar li Malta għandha strateġija nazzjonali għall-Mart Rari b'impenn finanzjarju li mistennija titnieda b'mod sħiħ matul din is-sena. Ix-Shadow Minister għas-Saħħa Stephen Spiteri għalli jħoss sodisfazzjoni li persuni b'Mart Rari qed isibu sapport fih dan din l-Alleanza filwaqt li jenfasizza li dawn il-pazjenti għandhom bżonn appoġġ mhux biss mediku iżda wkoll soċjali u politiku. L-Speaker Angelo Farrugia għalli l-Mart Rari mhuwiex sempliċement kwistjoni ta' ċifri jew kundizzjonijiet mediċi u saħaq fuq il-bżonn ta' rispons aktar koordinat li qiegħed li l-bniedem fiċ-ċentru jnaqqas il-frammentazzjoni fis-sistemi ta' appoġġ u kura għalli dak li huwa rari fin-numri qatt m'għandu jkun rari fid-dinjità.